Kienu kważi 22,000 il-persuna li għażlu li ma jġbrux il-vot tagħhom għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li se jsiru s-Sibt. Wara jiem ta' kampanja elettorali l-ġimgħa kien jum ta' silenzju fejn ebda attività politika ma kienet permessa. Il-ħaddiema tal-Kummissjoni Elettorali kienu għaddejjin bl-aħħar tħejjiet għal nhar is-Sibt. Fl-istess ħin bdew jivvutaw ukoll l-assistenti kummissjonarji elettorali. Intant kien fi 12 distrett l-iktar li ma nġabrux voti. Minn dan id-distrett ma nġabrux 4,683. Segwew l-10 distrett u id-9. L-inqas postijiet fejn baqa' voti hemm ir-4 u s-6 distrett. Huma 314,600 l-persuni li huma eliġibbli li jivvotaw. In-numru ta' voti li ma nġabrux għall-elezzjoni ta' din is-sena huwa ogħla minn dak li ma nġabrux fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew li saret fl-2009. 5 snin ilu ma nġabrux ftit inqas minn 16,000 dokument tal-vot jew 5% tal-votanti eliġibbli. Fl-elezzjoni tas-Sibt se jieħdu sehem 7 partiti politiċi u qed jikkontestaw 32 kandidat li minnhom iridu jiġu eletti 6 biex jirrappreżentaw lil Malta għal 5 snin li ġejjin. Intant il-Kummissjoni Elettorali fakret lil pubbliku li l-ħinijiet tal-votazzjoni għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew se jkunu bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' flaxija bla waqfien. Fil-kamra tal-votazzjoni jiddaħlu 10 votanti li m'għandhomx bżonn għajnuna għal kull votant li jkollu bżonn għajnuna tal-assistenti kummissjonarji elettorali biex jivvota. Il-Kummissjoni Elettorali għarfet ukoll li kull persuna li tostakola jew iżżomm l-aċċess ħieles ta' votant milli jivvota ikun ħati ta' reat skont il-liġi. Avżat ukoll li l-użu ta' mobile phones, kameras jew apparat tal-fotografija huwa projbit fil-postijiet tal-votazzjoni. Min jinqabad jieħu ritratt jew video ikollu l-apparat elevat.